Tlet lokalitajiet oħra fis-sensiela tal-laqat li matulhom il-Partit Laburista tikkompli wassal il-messaġġ tiegħu taqal fit-tmexxija. Fl-Isla l-mexxija Laburista appella lir-residenti tal-lokal biex ma jħallu lil ħadd jużhom u jisraqilhom il-vot issa li ġie l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. F'din il-lokalità l-istess bħal bqija tal-lokalitajiet l-oħra li fihom ser isiru l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, il-mexxija Laburista qal li l-Partit Laburista qed jippreżenta tim ta' kandidati li kapaċi jġibu l-bidla. Fil-Birgu l-mexxej Laburista qal li l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali huma l-ewwel sinjal biex iċ-ċittadini ta' dawn il-lokalitajiet jgħinu ħalli f'pajjiżna jkun hawn il-bidla tant mixtieqa. Huwa qal li Gvern Laburista bil-fatti ser ikun qed jagħti każ lil Kottonera, bil-fatti lanqas ser jinsa lil Kottonera għal Joseph Muscat tant li huwa għażel it-tieni distrett biex jikkontesta fih ħalli bekk jibgħat sinjal ċar li l-Partit Laburista fil-Gvern ser ikun qed jinteressah minn dawn il-lokalitajiet. Fil-Florjana l-mexxej Laburista appella lil kulħadd biex jażlu lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista. Fakkar li f'din il-lokalità l-Partit Laburista tilef il-maġġoranza bi ftit u għalhekk ħeġġeġ lil kulħadd biex jivvota lit-tim Laburista. Huwa qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jirbaħ dawn l-elezzjonijiet akkosta kollox u biex jagħmel dan xogħol lill-Kunsill Lokali ta' Sliema ħalli bekk jisbilanċja favur tiegħu ir-riżultat elettorali.